ħin! Għal xiex? Namlu ċirku, kbir jew żgħir, morru dej ħabib jew morru dej ħabiba, isa malajr, namlu ċirku, kbir jew żgħir, morru dej ħabib jew morru dej ħabiba, isa malajr. Xi ġmiel, x'qed taraw fis-sema? Dik qawsalla. Narawha meta toħroġ ix-xemx wara xi ħalba xita. Il-qawsalla għandha 7 kuluri, ħanejduhom flimkien. Aħmar, oranġjo, isfar, aħdar, blu, indigo u vjola. Ħanerġgħu ngħiduhom. Aħmar, oranġjo, isfar, aħdar, blu, indigo u vjola. Issa tfal, tafu li di u do jħobbu il-kuluri kollha tal-qawsalla? Tafu wkoll tfal li di u do huma kreattivi ħafna u ddeċidew li jbidlu wieħed mill-kuluri tal-qawsalla? Minflok il-kulur indigo ħajużaw kulur ieħor. Oqgħodu attenti tfal, dawn huma l-kuluri skont di u do. X'kulur jgħidu minflok indigo? Ejja, do! Tant kemm inti eċitata li qas tista' tilbes il-fardal. Żgur li jien eċitata! Din l-attività favorita tiegħi. Fardal x'inhu? Do, dan huwa fardal, dak li għandek monqok. Fardal! Fardal! Ara minn ġimana? Ara l-ħbieb! Hello, ħbieb! Issa eċitata d-doppju għal din l-attività? Ħanara, x'taħsbu li ser nagħmlu llum? Logħba, idea tajba di. Mela, ilbisna l-fardal. Għandna bżonn żeba' karti u pinsel, imqas u kollha u l-immaġinazzjoni. Ejja, x'taħsbu li ħanamlu? Żeba' karti, imqas, pinsel. Smajta, Iva, illum ħanpinġu. Proset ħbieb. Proset di. Iva ħbieb, illum ġejtu magħna għal-lezzjoni tal-arti. U llum ħanamlu farfett. Tafu kif tagħmlu farfett? Ek, taf di. Vera. Tajt x'kuluri ħatuża int? Tant kemm hawn kuluri li nsejthom. Insejthom? Insejt il-kuluri tal-qawsalla? Naħseb għandi bżonn ftit għajnuna. Intom tafuhom il-kuluri tal-qawsalla? Ejja ngħiduhom flimkien. Għandek aħmar, oranġo, isfar, aħdar, blu, roża u vjola. Għandek ukoll kannella, iswed u abjad. Inti tiftakara dik id-diska di? Ma naħsebx. Il-kuluri tal-qawsalla huma sbieħ. Il-kuluri tal-qawsalla huma sbieħ. Għandek l-aħmar u l-vjola u l-isfar u r-roża, il-kuluri tal-qawsalla huma sbieħ. Nibdew bl-aħmar il-kulur tal-peprin. Mbagħad oranġo tal-karotti tant tajbin. Isfar passuf tal-fellus, is-serb aħdar tant kurjus, il-kuluri tal-qawsalla huma sbieħ. L-asfur żgħir itir fis-sema kbir u blu. Il-prinċipessa fl-ibsa roża dur. L-għeneb vjola jikber kbir fuq tokkanella veru twil, il-kuluri tal-qawsalla huma sbieħ. Proset ħbieb. Issa niftakarhom? Grazzi do. Proset ħbieb. Aħjar nibdew impinġu għax daqt isir il-ħin. Vera.
Di, nista' nuża l-imqas tiegħek jekk jogħġbok? Mela le. Grazzi. Ara x'għamilt? Xara, Ħallat il-kuluri biżbal, aħmar u blu. ma ġiex ħażin. Kontu tafu jekk tħallat aħmar u blu jagħmlu vjola. Vera? U jekk tagħmel isfar u aħmar? Ħa nipprovaw. Mela ftit aħmar. Ara do! Wow, oranġo! Nista' nużaw għal-farfett. Vera? Wow! Kemm ġik sabiħ? Grazzi! Ħanerġa' nagħmel wieħed jien. Di ara Skużani di! Skużani! Li bizbal! Ara kif sirna do! Aħjar inkomplu għax daqs ħadoq il-qampina. Jina daqt lesta. Anki jien. Wieħed, Tnejn, tlieta! Wow! kemm ġik sabiħ tiegħek. X'taħsbu ħbieb? Joġobkom? Naħseb ħanagħmel wieħed bħal tiegħek di. Anki jien. Ara do, ħanorik kif tagħmel aħdar. Mela. Ftit isfar u blu u tħallathom flimkien. Wow, ġi aħdar. Qed tara? X'inhu l-kulur favorit tagħkom? Anka tiegħi? X'attività ħatamlu intom illum tfal? Aħna rridu mmorru għax daqs ħadoq il-qampina. Narawkom darb'oħra. Ciao, Ciao!